Għall-Knisja f'Malta is-sena 2014 kienet waħda kemm xejn diffiċli. Ir-riżenja l-Arċisqof Pawlu Cremona bir-raġuni li ngħatat kienet waħda ta' saħħa. L-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna inħatar amministratur apostoliku sakemm jinħatar Arċisqof ġdid. Dwar dan it-teologu Dun René Camilleri qal li l-Papa Franġisku għandu jkun rifless fl-għażla tal-Arċisqof il-ġdid. Ikun iżjed jirrifletti speċjalment anke dak li qed jagħmel il-Papa Franġisku. Għaliex tkun sfortuna jekk dak li qed jiġri f'Ruma Papa Franġisku ma jkunx rifless anke fl-għażla tal-Arċisqof li se jkollna. Kienet sena li fiha daħal dritt ċivili ieħor li elementi konservattivi fil-Knisja tkellmu kontrih, għalkemm l-Arċisqof Cremona żamm lill-Knisja l-bogħod mid-dibattitu partiġjan. Dun René Camilleri tkellem ukoll dwar l-Unjoni Ċivili. Ma jistax ikun illi fisem id-dottrina nisranija u fisem Alla jibqa' jkun hawn kategoriji ta' nies li jistgħu jiġu diskriminati. U allura din il-liġi jiena nara anke bħala akkwist fejn jidħlu drittijiet ċivili. Reġa' tfaċċa l-każ tal-Patri Dominikan Charles Fenech, akkużat li abbuża sesswalment minn mara li ma kienx mentalment stabbli. Każ li fih ġie żvelat li r-response team dam ħafna jinvestiga l-allegazzjonijiet tal-vittma mingħajr ma wasal għal konklużjonijiet. Eventwalment tħabbret riforma għal dan ir-response team. Fil-bidu ta' Ottubru l-Isqof Tawdex Mario Grek attenda s-Sinodu tal-Isqfijiet fil-Vatikan fejn appella biex jintuża lingwaġġ adattat u xieraq fil-konfront ta' persuni omosessuali. Kenna Sinodu li raġa' ddibatta, li raġa' qajjem il-konflitti fil-Knisja u reġa' wara illi il-konflitti fil-Knisja qegħdin hemm għaliex għax il-Knisja teżisti fid-dinja biex takkumpanja lil bniedem u fejn hu. U allura l-Knisja li trid tiftaħ għajnejha għal dawn ir-realtajiet. Wara 50 sena li l-Konċilju Vatikan it-tieni kien tkellem dwar id-djakonat permanenti, il-Knisja f'Malta ħabbret li raġel miżżewweġ jista' jsir djaknu permanenti. Intant Dun René Camilleri ma naqas milli jitkellem ukoll fuq l-ISIS li qed ikollu impatt enormi fuq il-Kristjaneżmu. Dan huwa fenomenu anki perikolus li olla rasu fis-sena 2014, forsi anke bla ma aħna stennejnieh jew konna nippretendu li se niġu fi żmien li nerġgħu narawh.